010 degrees 06 knots. Is-sena 2025, il-Malta Air Traffic Services laħqet numri rekord ta' titjiriet li jużaw l-ispazju tal-ajru Malti tul il-vjaġġi tagħhom. Da minkejja bosta sfidi li l-avjazzjoni internazzjonali affaċċjat minħabba numru ta' konflitti li affettwaw bosta rotot, inkluż fil-vant tal-Mediterran. Minħabba fekk, bosta spazji tal-ajru kellhom jingħalqu jew jiġu evitati biex tkun imħarsa s-sigurtà ta' dawk kollha li jivvjaġġaw. Fil-fatt, minkejja pressjoni kbira fuq ir-riżorsi u l-impatt fuq l-operat tal-ajruport, il-professjonalità u l-flessibilità tal-ħaddiema tal-Malta Air Traffic Services żguraw li s-servizz baqa' sikur, effiċjenti u affidabbli matul dan il-perjodu impenjattiv. Waqt żjara li għamel il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi, Chris Bonnet, qal li l-Malta Air Traffic Services kellha rwol importanti biex tinżamm il-kontinwità, is-sigurtà u l-istabilità tan-netwerk Ewropew. Il-Ministru Bonnet ħabbar ukoll rekord pożittiv ta' ajruplani li għaddew fuq l-ispazju Malti fejn spjega li dan jfisser aktar dħul finanzjarju lejn il-pajjiż. Għal darb'oħra riżultati tal-Malta Air Traffic Services Limited kienu importanti ħafna. Reġġarna ksirna ir-records mhux biss tal-ajruplani li jinżlu u jitilgħu minn u ġo Malta, iżda anki tal-ajruplani li għaddu minn fuqna. Tajjeb li nfakkar li daw kollha jħallu l-flus fil-pajjiż. Jiġifieri dis-sena kellna żieda ta' 12,000 flight illi għadda sempliċement minn fuqna ma' misma' Malta u ħallas tal-li għadda minn fuq l-ispazju tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Air Traffic Services qal li l-kumpanija tinsab kommessa li tkompli tinvesti fil-ħaddiema biex jikomplu jsiru aktar proġetti. Fisser mhux biss li jiżdied ix-xogħol u l-ħaqna l-kapaċità tagħna massima, iżda anke żdied il-pressjoni fuq in-nies tagħna u fuq it-teknoloġija tagħna, fuq l-armar tagħna. U dan issa ħajġenna ovvjament inkabbru l-operat tagħna, ħajkonna bżonn ninvestu iktar miljuni ngħid miljuni, ħanibdew bi proġett kapitali ta' kważi $500,000 fuq ir-refurbishment tal-VCR, ħankun qegħdin nillonċjaw daqs ġimgħatej oħra, u mbagħad proġett iktar massiġġ li ħajibda fis-snin li ġejjin.